Tra eżempju, n-nisa jilbsu d-dublett. Jilbsu d-dublett, tutlilhom l-arja u tagħmel hawnhekk u m'għandhom xejn. Mhux bħalna l-irġiel hemm il-peace, hemm il-weight u. Min għandu peace li għax. Ejja mal-punt huwa għaliex aħna nilbsu l-sukkat u kollox hekk. U meta aħna m'għandniex għalfejn nagħmlu nisnaqdu bid-dublett. Toqgħod taħseb fuqha vera id-dublett tal-ħina l-irġiel komdu għal ħafna raġunijiet. Eżempju, naf anka. Jien naf, ħabba l-bart iktar, li għandek s-suf ta' saqajke u koll Dik ħażina, ma dik ħażina. Jien naf anke meta tpoġġi bil-qiegħda tittoqgħod attent kif tpoġġi anke aħna l-irġiel ta' fint, m'għandekx xilqalek għal-speċi. Speċjalment dawk il-bankijiet tal-ħadit huma naqa' perikolużi wkoll, ma insomma għalli. Imma naħsbu ftit. Jiena f'moħħi għandi xina ta' raġel bżaqqu barra qed isajjar fuq il-barbecue jitsalzettu jixwi taf kif. Issa timmaġina li kikun nisa jintefgħu bżaqqhom barra jisajru fuq il-barbecue ma taħsibx li l-biċċa tkun kemm xejn perikoluża, Iktar hemm ċans niklu bress f'dak il-każ ma ħalli ara. U ma tafx jonqos li naqdu t-tim nazzjonali eżempju jkunu ġilu nisa ma Ma morux ħażin, bl-irġiel mhux li tant għamilna suċċess, jekk inħaltuhom forsi vera rbana għadha, ma insomma. X'iktar, issa da wieħed irid jilbes. Kif taqbad Sorry, ma nista' ngħid xi ħaġa laqbad jekk xi ħadd irid jilbes dublett, għandu dritt jilbes dublett anke raġel ta' Mhux hekk qed ngħidu. eżempju l-Iskoċċiżi jilbsu dublett. Issa dawk taf li jgħidu li taħt id-dublett. Dejjem bil-Brexit u Tifhem allura inti tkun hekk? Le, Jiena taf x'ngħid san. Il-miniskirt ħalli ħan-nisa. Għaliex il-miniskirt qisu manifest elettorali. Għaliex inti il-miniskirt jurik dak li jritu però mbagħad taf li taħt hemm ħafna affarijiet oħra.